Kif din il-ġimgħa pajjiżna fakkar l-20 anniversarju mis-sħubija fl-Unjoni Ewropea, l-Istitut tal-Istudji Ewropej organizza wirja fuq il-kampus tal-Università l-Antika fil-Belt Valletta, attività il laħqet il-qofol tagħha l-ħamis b'diskussjonijiet varji fuq il-proġett Ewropew u l-futur tal-Unjoni Ewropea. Mistieden bħala kelliem għal din l-attività kien hemm il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech li tkellem fuq ix-xogħol li sar u għadu qed isir min-naħa tal-Unjoni Ewropea u fakkar li kien Gvern Nazzjonalista li stinka biex isseħibna fl-Unjoni Ewropea fl-2004 u bekk għadna ngawdu l-frott u l-opportunitajiet li din l-Unjoni għadha toffri, inkluż vuċi fl-istituzzjonijiet Ewropej fosthom b'sitt siġġijiet fil-Parlament Ewropew. Bernard Grech saħaq kif bis-saħħa tal-Unjoni Ewropea illum il-ġurnata qed inkomplu nikbru bħala nazzjon u bħala poplu b'opportunitajiet fil-qasam tal-edukazzjoni u bit-tkabbir ekonomiku grazzi għal fondi li akkwistajna tul is-snin. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista stqarr li l-poplu Malti jibqa' dejjem grat għas-sħubija fl-Unjoni Ewropea u fakkar kif bil-munita euro komplejna nissaħħu għal ġejjieni. Bernard Grech ħeġġeġ lil dawk preżenti sabiex fit-8 ta' Ġunju joħorġu jivvutaw daqs li kieku se jerġgħu jivvutaw iva bħalma għamlu 20 sena ilu. Intant il-wirja li saret fl-Università tal-Belt kopriet il-perjodu ta' qabel is-sħubija, in-negozjati kif ukoll avvenimenti importanti ta' wara is-sħubija. Fosthom meta Malta adottat il-munita euro fl-2008 u l-Presidenza tal-Unjoni Ewropea fl-2017.